Sabat tajjeb li ċekkjajta mill-ilma għax tal-ili żgur kienet il-karozza. Bonġa ġew. Ara minn għala l-bahra. Ħanajdlek, il-karozza tiegħi għandaġ kbira xorbit li l-ilma kollu terredijajter. Tassew? Ħanajdlek kont qiegħed nittama li bajtu għalija tal-Formula 1 imma naħseb kif iżiru jafu kemm si traskura, jien naħseb mal-ewwel jaqtawni mill-lista tal-kliet. Tajt kull tama ġifieri. Eżomma roba kif inti għajt. Kif trid inkun ġew? Ottu. Ħanajdlek bħalissa ottu tajjeb biex tbillu mat-tieħ. L-istess bqajt inti dejjem moħħok fiċ-ċajtu. Apparti ċ-ċajt kollu. Għandek ċans inkellmek ftit bil-kwiet? Bil-qalb kollha mela ħalles tiegħu għana li għandi naħseb ftit idejja u nagħmillek daqsxejn kafè bil-fjokki kif naf jien tajjeb hekk. Napprezza ħafna. Għalaq sew mela. Morru? Ejja Ruben. Thank you. Ruben hemm minnik ma nafx se naqbad ngħidlek jien ebellaħni. Imma inti possibbli kif wasalt sawajt? Louise il-mara ila tiftaħ li għajnejja, imma jina rasi jibsa, u qatt ma tajt kasa, u bqajt nafdal il-min minn għalija kien qed jħossib flusi. Bakkikom minnek inqabbad avukat, Xista jagħmel avukat ġew meta m'hemm xejn bil-miktub li juri illi flusi għaddew għand dawk li suppost u minn għalija kienu l-konsulenti tiegħi. Hemm minni ma naf fejn se naqbad nagħti rasi. Tajt ħajti u ġidi u ħini kollu sabiex nibni n-negozju. Nistħi ngħid li t-tfal tiegħi laqqas nafu. Huma laqqas biss jafuni. Għax qed inkollu moħħi jewden biex ninvesti, biex inkabbar in-negozju, biex nonfoq u wara x'ħadd. Imma possibbli inti qatt ma suspettajt li daw in-nies li qed issejħilhom konsulenti kien moħħhom biss biex jisolħulek flusek. Ġietini nissuspetta meta min jaf kemm il-darba fl-imoddi irriskjaw miegħi fin-negozju. Fejn kont qatt naħseb li xi darba qatt jitraduni u jużaw flusi sabiex jistanew minn fuqi u li jħalluni lampa u stampa. Twajjeb wis inti, Ruben. Hekk tgħidli Louise, imma jien ta' superfli jien ngħidha anti fiex tifhem. Imma issa ra fejn spiċċat ħajti. Hemm minni ma nafx fejn se naqbad nagħti rasi. U jien kont naħseb illi tmiem id-dinja kienet xi invenzjoni ta' xi qassis li m'għandux jagħmel. Sa naqbad nagħmel ġew. Fejn se naqbad nagħti rasi, fejn se naqbad immur minn hawn. Ruben qed iħoss illi ħajtu spiċċat għalih. Għaliex? Għaliex hu għex aspett wieħed minn ħajtu. Kif sa nagħmel il-flus biex ngħajjex il-familja. L-intenzjoni kienet tajba, imma il-mod ħażin. Għaliex ħajtek tittejxa fl-aspetti kollha tagħha biex tgawdiha inti u miegħek igawdi ħadd ieħor. Din hija rida talla kif nisimgħu fil-Vanġelu. Mill-Evanġelu ta' San Mark. Ġesu qalilhom f'dawk il-jiem wara dawk id-dwejjaq ix-xemx tiddallam, il-qamar jitlef id-dija tiegħu, il-kwiekeb jibdew jaqgħu mis-sema u l-qawwiet tas-smawiet jitqalbu. Imbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fi sħab b'qawwa kbira u bi glorja. U imbagħad jibgħat l-anġli biex jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ minn tarf fl-art sa tarf fis-sema. Mis-siġra tat-tin talmu din il-parabola. Meta l-fera tagħha tirtab u tarmi l-weraq, intom tintebħu li s-sajf fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li hu fil-qrib, fil-bieb. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel qabel ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Dwar dak il-jum u s-sija ħadd ma jaf meta se jaslu, anqas l-anġli fis-sema u anqas liben, ħadd ħli fil-missier. Ħaġa li inkwetatni fil-ħajja ta' Ruben kien meta stqar ma sieħbu laqas it-tfal ma gawdejt u liedi lanqas jafuni. X'ħasra. Ikollok l-uliedek u min għalik li inti biex taħdem għalihom u tara li ma jkunu jonqoshom xejn, la tgawdihom bint u laqqas igawdu huma. Għalhekk wieħed irid joqgħod attent illi ħajtu jgħixha kollha u mhux jgħix aspett wieħed minna biss,
pereżempju dak tax-xogħol, irid isib ħin għal kollox. Trid issib ħin għal kollox. Ħin għall familja, ħin għal martek, ħin għal żewġek, ħin għal uliedek, ħin anke għall familja estiża għal ġenituri tiegħek, għax għandek iċċaħħadhom mill-preżenza tiegħek ta' darba kultant. Ħin għal ħbieb ukoll kif issib ħin għax-xogħol, ħin għal mistrieħ, ħin għad divertiment. Hemm bżonn ta' ħin għal kollox. Għaliex mhux biss il-ħajja tiġi monotona jekk inti ma tgħixix fl-aspetti kollha tagħha, imma anke tiġi ħajja moħlija. U Alla tagħna ħajjitna biex nagħmlu xi ħaġa tajba minnha. Ma ninsewx illi l-ħajja qasira u xi darba rridu nagħtu kont lill-Alla tagħha l-ħajja. Kif għexnija? X'għamilna biha? Għamilna ġid lil ħaddieħor. Immaġina Ruben jidher quddiem Alla u lill-Alla jgħidlu jien ħdimt biss. U li għamilt? Sar li suf għax serquni. X'ħasra. Mela ejjew inħarsu daqsxejn madwarna u ngħidu veru f'din id-dinja maġla, f'din id-dinja kompetittiva, f'din id-dinja materjalista. Ħajti jiena kif qed ngħixha li ma mmurx ikun qed naħliha ħajti għax xi ħasra laqas Alla ma jrid. Bħala parti miż-żjara pastorali li l-Arċisqof Pawlu Cremona qed jagħmel fiż-Żejtun, nhar l-Erbgħa l-Arċisqof inawgura dar Jean Vanier. Din hija t-tielet dar taħt it-tmexxija tal-Fondazzjoni Nazzaret li tieħu ħsieb persuni b'diżabilità, l-emarġinati u dawk li huma vulnerabbli. L-Arċisqof qal li permezz ta' din id-dar qed jingħata messaġġ lis-soċjetà biex kulħadd iħoss il-ħtieġa tal-komunjoni u ta' għaqda bħala poplu wieħed mingħajr differenzi fl-abilità. Intant fost numru tal-laqgħat oħra fiż-Żejtun, nhar il-ħamis fis-7:30 ta' filgħaxija l-Arċisqof se jippresidi l-Assembleja Parrokjali. Kulħadd huwa mistieden li attendi. Nhar il-Ħadd li għadda l-Arċisqof Pawlu Cremona iċċelebra qudiesa li fiha 6 seminaristi u reliġjuż mill-Ordni Agostinjan ġew ordnati djakni. Din iċ-ċelebrazzjoni saret fil-Knisja Parrokjali ta' Kristu Re Raħal il-Ġdid. Id-djakni huma Fader Deo De Bono, Fader Stefan Gallia, Fader Mark Ellul, Fader Emanuel Xkembri, Fader Blake Camilleri, Fader Mark Andre Camilleri u Fader Noel Borch. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Kungress Ewkaristiku Djoċeżan ta' Għawdex nhar it-tlieta fis-Santwarju Madonna ta' Pinu fis-6:30 ta' filgħaxija se ssir qudiesa għall-abbatini kollha u l-ġenituri tagħhom. 159 student li temmew b'suċċess wieħed minn 7 korsijiet immexxija mill-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali iggradwaw f'ċerimonja li saret nhar it-tlieta fis-Seminarju tal-Virtù. Din iċ-ċerimonja tmexxiet mill-Arċisqof Pawlu Cremona u mid-Direttur tal-Istitut Formazzjoni Pastorali Fader Mark Sultana. Għal aktar informazzjoni dwar dak li qed jiġri fil-Knisja, żur is-sit www.maltadiocese.org u ħalli l-kummenti tiegħek.